ħanajdu it-talba fl-imkien f'din il-karta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Għati widen mulej Alla, nitolbuk bid-dmuħ f'għajnejna. Nersqu lejk f'da żmien imqaddes tar-randan sobina u niedma. Int li tifli l-qalb tal-bniedem, taf kemm hi ħilitna dajfa. Lejk induru biex naqilgħu grazzja u maħfra taħtijietna. Dribna ħafna jisobina minn kull ħażen li għamilna. Omulej ħanin f'ġiħismek, qader aħfer lil min naqsek. Ejna nrażnu lil ġisimna f'dawn il-jiem b'takkis u ċaħda, sabiex ruħna wkoll tissaffa minn kull teba tal-imoddi. Trinità qaddisa u mbirka, Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjer sħaħ u tajba niġbru frott kotran. Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Bil-għajnuna Alla wasalna fit-tielet stage ta' dan il-vjaġġ illi jrid jgħinna biex namlu din l-esperjenza ta' Alla kemm fil-ħajja tagħna personali għax aħna nsara, u dan ifisser li tagħmel esperjenza ta' Alla tfittex kontinwament Alla xi jrid minni bħala nisrani kull fejn inkun. Xi jrid minni Alla. Anke meta nieħdu deċiżjonijiet ta' nsara li aħna. Kieku kien hawn Alla, x'kien jiddeċiedi? Mhux l-ewwel nabġuha, l-ewwel infattruha, u mbagħad ngħidu mulej jagħtini l-għajnuna. Qed nibla l-ilma, qed eriqt. Importanti li n-nisrani ma jkunx in-nisrani għax jisma' l-quddies għal ħadd jew għax ir-rużarju qatt ma jħallih. Dawn huma affarijiet qaddisa u ta' min jinkoraġġihom u ta' min iħajjar anke lil dawk li ma jitolbux biex jagħmilhom ir-rużarju mqaddes, il-quddiesa tal-ħadd. Imma mhux dan li tagħmilni nisrani. Tagħmilna nsara li jiena insaqsi lili nnifsi imma Alla xi jrid minni. Imma kieku kien hawn Alla x'kien jgħidli? Oj, sa tagħmel. Jiena ma ridikx, taf li ma ridikx tagħmilha din ħaġa. Però jekk inti trid tagħmilha, imbagħad ħallas il-prezz u li hu ħafna drabi meta ma nagħmlux ir-rida t'Alla, mhux ħafna drabi dejjem, meta ma nagħmlux ir-rida t'Alla dejjem inħallsu prezz qares. Tkellimna anke fuq l-esperjenza ta' Adam u Eva. Ix-xitan għandu ħafna kliem ħlejju. Ix-xitan jaf jilaq. Ix-xitan jaf iżiel u jkun ħdejna biex aħna nirribellaw kontra r-rieda t'Alla u nagħmlu dak li qed jgħid li moħħi. Imbagħad xi nagħmel dak li qed jgħid li moħħi u allura x-xitan ikun rebaħ għaliex dbiet mir-rieda t'Alla. Imbagħad ix-xitan josfor. Imbagħad ix-xitan ma jidirx iktar u jħallini imperper waħdi. U din l-ar solitudni li nħossu fina aħna, meta nħossuna weħidna. U tħossok waħdek mhux għax Alla jabbandunak. Ma x'inti ma tibqax tħossu iktar qrib tiegħek. U din hija l-esperjenza illi bil-għajnuna t'Alla jeħtieġ li nagħmlu aħna ta' nsara li aħna. B'mod personali. Għaliex relazzjoni mhijiex ta' ħafna nies ma' Alla. Imma relazzjoni hija ir-relazzjoni tiegħi persuna waħda
ma' Alla. Alla mal-persuna tiegħi waħdi. Barra li rrid niskopri din l-esperjenza ta' Alla, irrid niskopriha mbagħad anke bħala koppja miż-żewġa. Aħna miż-żewġin u miż-żewġin b'sagrament. Iż-żwieġ tagħna mhuwiex biss fuq livell naturali, imma anke fuq livell sagramentali. U allura aħna meta żewġna fil-Knisja ġejna mogħtija dinjità ħafna ikbar milli kieku ġejna ħadna ż-żwieġ tagħna l-għaqda ta' żwieġ tagħna fiċ-ċivil. Alla l-imbierek tagħna din l-opportunità illi l-għaqda ta' żwieġ tagħna sagrament magħha jingħatalna anke l-grazzja ta' dan is-sagrament. Jiġifieri Alla wedna illi jekk ħanitolbuh ħajkun ma' ġembna. Jekk fid-deċiżjoni tiegħi u ta' żewġi ħaninterpellaw ir-rieda t'Alla Alla xi jrid minna. Nixtruha jew ma nixtruhiex id-dgħajsa. Anke fuq dawn l-affarijiet kif sejrin naraw fi żwieġ li għandna llejla. Anke fuq affarijiet li huma materjali, kienu jsaqsu lil xulxin. Imma min jaf Alla xi jrid? Imma min jaf Alla x'inhi r-rieda tiegħu? U skont ir-rieda tiegħu, skont din il-boxla, kienu jimxu. Kenna l-ewwel laqgħa tagħna mal-ewwel koppja ta' Adam u Eva u iltqajna ma' din il-koppja biex naraw Alla kif riedu iż-żwieġ. Iltqajna ma' din il-koppja ta' Adam u Eva biex naraw iż-żwieġ ideali, kif riedu Alla. Kif kienet ir-rieda t'Alla? Kif kien? U l-Iskrittura mqazza tal-Ġenesi kapitlu 2 imur jagħtina dawn iż-żewġ karatteristiċi ta' kif għandu jkun iż-żwieġ ideali skont kif Alla strutturah, skont kif bnieh Alla. Iż-żwieġ ivvintah Alla jekk ma kienx hemm xi ħadd ieħor illi aħna ma nafux bih. Imma ż-żwieġ ivvintah Alla. U poġġieru żewġ kolonni, żewġ pedamenti. Relazzjoni ta' raġel wieħed ma' mara waħda. Il-monogamija. Biex tirrifletti l-għaqda li kien hemm bejn il-missier li benu l-Ispiritu Santu. 3 persuni f'Alla wieħed. Imbagħad taħt dan it-timbru Alla tal-unità. L-unità illi ma titkisser qatt, ma tiżżarma qatt. Barra l-monogamija, l-indissolubilità. Din l-indissolubilità tfisser illi din ir-rabta ma tinħall qatt. Semmejna lil Adam u Eva, il għaliex sakemm għexu f'din ir-rieda t'Alla li ż-żwieġ tagħhom ikun monogamiku, jiġifieri bejn mara waħda u raġel wieħed, u li din ir-rabta ma tinħalx sakemm baqgħu fir-rieda t'Alla u ma xtaqu xejn iktar ħlief li jagħmlu r-rieda t'Alla. Dawn kienu okej fil-ġnien tal-Eden. Meta semgħu mis-serp u allura marru kontra r-rieda t'Alla, ridu jsiru Alla ċkejknin, allura ħarbtu l-pjan ta' Alla u beda l-inkwiet fiż-żwieġ. U l-ewwel frott ta' inkwiet batew huma. L-omiċidju li jagħmel Kajin meta qatel lil ħu Ħabel. Għajduli x'ħasset dik l-omm Eva u x'ħass dak il-missier. L-omiċidju li hu frott tad-dnub, tar-ribelljoni li l-bniedem jagħmel kontra Alla. Meta Alla fassal dan l-ewwel żwieġ,
ma qalx dan l-ewwel żwieġ sa jkun fil-Knisja, imma għamel dan l-ewwel żwieġ b'mod naturali li meta raġel u mara jixtiequ jkunu ta' xulxin, Alla għalilhom kunu ta' xulxin kemm tridu, tinkwetawx. Basta illi tkunu għal xulxin ħajjitkom kollha. Iż-żwieġ naturali huwa dak iż-żwieġ illi min natura tiegħu stess huwa indissolubbli u monogamiku. Iġifieri anke tnejn illi ma żżewġux fil-Knisja, dawk ukoll li ridu jżommu il-monogamija ma jistgħux imorru jiġġerrew l-innu l-hawn ma' dik u mal-ieħor. U ma jistgħux anqas ikissru żwieġ hekk kif ġipu laħaq. Hemm proċessi illi jekk inqala l-inkwiet f'dan iż-żwieġ naturali, hemm proċessi li jistgħu iwasslu. U dawn il-proċessi lan tagħhom hu illi jikxfu l-verità jekk din ir-rabta kienx rabta ta' veru jew kienx fake daħqa fil-wiċċ qegħdin flimkien sakemm ikollna x'naqsmu, u mbagħad nitlaq. L-istorja illi kellna u għandna tas-Samaritana. Jiġifieri mhux il-Knisja meta titkellem fuq l-indissolubilità, ċoe li żwieġ ma jistax inħall. U fuq il-monogamija ta' raġel wieħed ma' mara waħda, mhux qed tgħidlek biex tiddefendi xi patrimonju li hu tar-reliġjon Nisranija, imma biex tipproteġi d-dinjità tal-bniedem. Li mara ma tistax tmur torqod ma' raġel, raġel ma jistax imur jorqod ma' mara, u xi nifettillu jaqbad u jitlaqa lil din il-mara, taqbad u titilqu lil dan ir-raġel. Hemm liġi tan-natura illi minha nifisha tgħidlek le. Ma tistax tmur ma' ħafna nisa. Għalhekk għadtilkom f'waħda minn dawn il-ġranet l-uniku reliġjon li baqgħet iżżomm dawn il-liġijiet tan-natura. Ir-reliġjon Nisranija Kattolika. La l-Hindu, la l-Buddiżmu, la l-Iżlam, la l-Ġudej. U tgħidx kemm jafġu mbagħad anke dawn is-settet fosthom anke l-Mormoni. Il-liġi naturali għandha tiġi mħarsa għax hija parti mill-liġi ta' Alla. Għalhekk il-Knisja tisħaq ħafna li għad-dinjità tar-raġel miż-żewġ u għad-dinjità tal-mara miż-żewġa iva. Tiġi mħarsa il-monogamija u tiġi mħarsa l-indissolubilità. Naturalment imbagħad meta ġie Ġesu Kristu din il-liġi naturali ta' żwieġ olli għad-dinjità ta' sagrament. U allura issetqet iktar din l-għaqda bejn il-mara u raġel miż-żewġin fil-pjan tal-Alla. Għax ġiet imbierka mis-sema u dik il-barka mis-sema tfisser li Alla la ħatamlu patt miegħu Alla se jwiżinkom. U sa tindunaw li se jwiżinkom Alla. Dan hu s-sagrament. Is-sagrament ifisser li l-koppja li jiżżewġet fil-Knisja, il-koppja li jiżżewġet skont il-pjan ta' Alla, Alla se jtihom l-għajnuna u huma se jindunaw b'din l-għajnuna. Għalhekk disgrazzjatament il-koppja miż-żewġa li ma tindunax li Alla qed jgħinha hija dik il-koppja li mhijiex qiegħda fil-viżjoni ta' Alla, fl-esperjenza ta' Alla, fil-kuntatt ma' Alla. U l-Knisja tħeġġiġna biex bħala insara, koppji insara, miż-żewġin insara, inżommu dan il-kuntatt ma' Alla. Li l-Alla mhux ninqdew bih. Ma jkunx l-Alla tal-konvenjenza. Imma jkun Alla li mingħajru maħna xejn. Aħna żewġ kreaturi illi jekk ittina Alla niġġieldu minn filgħodu sa flaxija,
bla ma ħadd ma jista' jieħu raġun. Aħna maħniex hekk. Aħna miż-żewġin insara. U dan rajna illi fl-ewwel laqa illi meta Adam u Eva żammew ir-rida tal-Alla, żammew il-pjan tal-Alla, kollox mexa ħarir. Meta fis-supervja jridu jkunu Allaġġ kejknin u allura ħaduha kontra r-rida tal-Alla, Adam u Eva tħarbtu u magħhom l-umanità kollha. Imbagħad għamilna pass il quddiem fit-tieni laqgħa tagħna u semmejna lil Abram u lil Saraj, lil Sara. Fil-waqt li Adam u Eva kienu il-koppja ta' żwieġ ideali, Abram u Sara huma l-koppja ideali. Kienu tnejn illi jgħixu għal xulxin, li ħabbew il-xulxin, fejn tmur inti niġi jien, id-deċiżjonijiet tiegħek huma tiegħi, il-ferħ li nixtieq lili u s-saħħa li nixtieq lili ikunu l-ferħ u s-saħħa tiegħek. Ħadmu disin perfett mar-rieda tal-Alla. Abram u Saraj. Anka meta kellhom id-diffikultà li ma setax ikollhom tfal. Sara qaltu għalfejn qed tinkwieta. Għandek lili, għandek kollox. Għandi lilek, m'għandi bżonn xejn jien. Ma rrid xejn tfal jien la għandi lilek. U din hija l-koppja. Il-koppja ma tiżżewwiġ biex ikollha tfal. Huwa wieħed mill-frott ta' din ir-rabta. Illi jekk Alla jrid jibgħathom it-tfal, merħba bihom, għax huma parti mill-pjan tar-rida tal-Alla. Imma jekk ma jiġux it-tfal, m'għandux ikun hemm problema fil-koppja nisranija. Alla l-imbierek jagħti li jrid u kif irid u meta jrid. Kellu 90 sena Abram u Sara ftit inqas minnu. Meta b'sorpriża kbira Alla l-imbierek tom tarbija. Però anka Abram għamel id-dnub tiegħu. Anka Abram ipprova jaġġel ir-ritmu u l-kalendarju ta' Alla. Abram qallu lil Alla, inti lili wetni nisel kbir. Meta sattiju li għalaq 90 sena, 94. Meta sattiju li dan it-tifel biex jiena nista' ngħid ħanibda minn x'imkien. Wasalt f'din l-età veneranda għadni ma bdejtx. Meta sattiju li? Tafx li jgħidli Alla li m'hemmx għalfejn dan it-tifel ikun minn ta' Sara. It-tifel jista' jtijuli araw ix-xitan meta jġibna f'sitwazzjoni li nibdew nirraġunaw. Min jaf Alla u x'qiegħed jinqeda bil-qaddejja tiegħi Ħagaj. Forsi ridni li t-tifel tiegħi għax tiegħi jrid ikun, mentri Alla qallu tiegħek għax intom ġisem wieħed. Abram fehmu tiegħek ta' Abram, mhux ta' Sara, ta' Abram. U għamel li rridu Abram. U kull meta mmorru kontra r-rida tal-Alla gwaj kbir u mbatuh l-ewwel nies aħna. Min kellu jbatih? Abram. Id-dnub tiegħu li mar jorqod ma' Ħagaj u kellhom tifel minn Ħagaj kellu. Għax Sara ma kellha xejn. Kellu tifel minn Ħagaj, Iżmael. Kien dak it-tifel li jinqala u qalalu inkwiet kbir fil-ħajja tiegħu. Għadna l-bieraħ li waslet f'sitwazzjoni li kienet tant tħobbu Sara, waslet f'sitwazzjoni li ma felħitx tissapporti iktar għax kollox bdiet tieħu binkejja. Għaltlu jekk ma tibgħatx il-barra l dik il-qaddejja li ma ħarqat. U li lilek tagħtek tifel jekk ma titlaqx il-barra.
U Sara kienet tasal. Nibatek jien il-barra. U Sara kienet tasal. Jiena ma nafx. Imma meta mara tifferoċja u tkun mara ta' sinsla warbila. U Abraham għalila ħanibata. Tajaċ ħanibata. U qasam qalbu. Huwa il-frott morr illi aħna kultant ikonna niklu minħabba dnub tagħna. Ma għamilx irrida talla Abraham u derlu Alla lil Abraham, x'ħawwat? Jiena ma tlikx li minn tagħkom se jkun u inti mhux ta' Sara u Sara tiegħek min għandkom rid tintieħ it-tifel jien. Ejwa rid tintieħ allura x'qed tistenna nilgħalaq il-100 sena biex ittini dit-tarbija? U meta ma kienx qed jippjana u meta ma kienx qiegħed jistenna alla taħdi l-aħbar illi se jkollu tifel minn Sara u semmew Iżak. It-tielet stazzjon. Illum se naqsam magħkom mhux iż-żwieġ ideali għax kollox huwa okej, mhux il-koppja ideali għax hemm ħafna ftehim, imma l-koppja illi ma taqbel xejn ma' xulxin, karattru wieħed vant u ieħor punent, u għaliex ħallew lil Alla jaġen din ir-relazzjoni ta' bejniethom fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla, din il-koppja irnexxiet. Din it-tielet laqgħa tiegħi ħatkun fuq Iżak u il-mara tiegħu Rebekka. Imma rrid naqqad ftit il-ħsieb tiegħi anke ma' dak il-personaġġ li qed jakkompanjana f'dawn l-eżerċizzi tar-Randan, il-personaġġ tas-Sammaritana. Dan il-ħsieb li kienet ħafna mbeda mill-ħsieb ta' Alla. U Ġesu b'delikatezza kbira imur bil-mod il-mod iwassal lil din il-mara Sammaritana, pagana, biex hi wkoll tinduna li hemm salvazzjoni għaliha. Illi hemm ilma li ma ġġibux mill-bir ta' Ġakob, imma hemm ilma ieħor illi qatt tiskoprih jekk hi tkun disponibbli għal vuċi ta' Alla, għal dak li Alla se jgħidilha. U Ġesu wara li qrala ħajjitha lil din is-Sammaritana beda proċess bil-mod il-mod li wassala biex hi tistqar illi aħna qed infittxu wkoll il-kuntatt ma' Alla kif qegħdin tfittxuh intom il-lut. Intom il-lut tfittxu il-kuntatt tagħkom ma' Alla fuq il-muntanja ta' Ġerusalem. Aħna, is-Sammaritani, infittxu l-kuntatt ma' Alla fuq il-muntanja Garizim. Ġesu għalilha imma jiġi żmien illi l-kuntatt ma' Alla la aħna ma nibqgħu nfittxuh fuq il-muntanja Ġerusalem ta' Ġerusalem u lanqas fuq il-muntanja ta' Garizim fil-każ tagħkom. Għax għad naduraw lil Alla, għad imorru nfittxu l-kuntatt tagħna ma' Alla fl-ispirtu u fil-verità. U kien propju f'dawn il-momenti fejn is-Sammaritana tmur tgħidlu Mgħallem, inti qrajt li ħajti, inti żgur profeta. U dan kien l-ewwel pass biex imbagħad jibda dan il-proċess illi l-ewwel din il-mara
midimba, tħares lejn Ġesu bħala wieħed ludi, komuni li qed jitloba l-ilma. Imbagħad tħares lejh bħala sinjur għax jaf jitkellem, għax il-kelma sabiħa li qed jgħidilha. Imbagħad tibda tarfu wkoll bħala profeta, men inti xi profeta. Għax inti qrajt li ħajti. Pass ieħor il-qudiem inti l-Messija. U Ġesu Kristu jġala, ikompli jressa il-boċċa ħdejn il-lek u jgħidilha il-Messija, intom għandkom lil Kristu. Ġesu Kristu għalilha jiena hu li qed inkellmek. U hawnhekk għandna l-laqa l-esperjenza meraviljuża ta' din il-prostituta li tagħmel esperjenza personali ta' Ġesu Kristu. Ħanaqralkom din is-silta minn dan il-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 4 vers 5. Inqumu bil-wieqfa. Qaltlu il-mara wara li Ġesu qrala l-ħajja tagħha. Qaltlu il-mara inti profeta, Sinjur, milli qed nara. Missirijietna kienu jaduraw lill-Alla fuq din il-muntanja. Kienet il-muntanja Garizim fis-Samarija. Imma intom tajdu li l-post fejn wieħed jadura lill-Alla jinsab f'Ġerusalem. Għalilha Ġesu hemm minni mara. Qatt jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja naduraw lil missierna u lanqas fuq il-muntanja tagħkom intom tadoraw lil dak li ma tafux. Aħna nadoraw lil dak li nafu għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi meta dawk li tassew jadoraw ħajadoraw lil missier fl-ispirtu u fil-verità. Għax il-missier ukoll nies bħal dawn ifittex biex jadorawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadorawh għandhom jadorawh fl-ispirtu u fil-verità. Qaltlu il-mara jien naf illi għandu jiġi il-Messija, dak li intom tajdulu l-Kristu. Meta jiġi hu, kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxipli tiegħu u staġbu meta jarawh li qed jitkellem ma' mara. Iżda ħadd minnhom ma saqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħalliet dik il-ġarra hemmhekk u telqet tiġri fil-belt biex tajt lin-nies ejjew waraw intom il-bniedem li qalli kull ma għamilt. Dan hu l-Messija. U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejn il-bir ta' Ġakob. Il-kelma tal-mulej. Araw ftit dan il-proċess il għaliex jagħmel parti mill-ħajja tal-bniedem bibliku. Minu dan il-bniedem bibliku? Huwa l-bniedem illi jara dejjem fid-dimensjoni tal-Alla. Li kull ma jiġri madwaru jgħid immil għaliex Alla qiegħed jippermettih. Imma Alla xi jrid jgħid li biha din il-ħaġa, din il-ġrajja, din il-problema, din id-diffikultà, din il-marda, xi jrid jgħid li biha. U l-bniedem bibliku flok jipprova jkisser moħħu ħalli jara Alla xi jrid jgħidlu. Jgħidlu l-istess kelma li qalet Marija ta' Nażaret, ikun li trid int. Imma għejni. Warrab minni dan il-kalċi Ġesu. Imma ħajkun li trid int. Ma niflaħx iktar. Imma għejni Mallem.
Il-bniedem bibliku huwa dak li jitkellem ma' Alla li ma jarax. Mhux Alla ma jarax, li hu ma jarax lil Alla. Huwa l-bniedem li lil Alla ma jarax imma jkellmu u jisimgħu. Il-bniedem bibliku huwa dak illi minkejja l-ġrajiet tal-ħajja tiegħu baqgħu l-istess, jimbqajt marit, jimbqajt b'din il-problema, jimbqajt b'dan iż-żwieġ imkisser nofsu mfarrak, imma jibqa' jemmen illi Alla qiegħed ikellmu. Alla qiegħed hemm. Dan hu l-bniedem bibliku. U għalhekk Alla lilna jixtieqna li nagħmlu din l-esperjenza tal-ħajja fil-ħajja tagħna, tal-preżenza tiegħu. Biex aħna wkoll nibdew naraw li lin mill-ġrajiet. Nipprovaw ma nsibux raġunijiet li huma umani u allura limitati. Imma nidħlu fil-pjan infinit u meravigljuż ta' Alla li mhuwiex faċli. Għax ix-xitan kontinwament jittantana bil-qtieħ ta' qalb. Jittantana bin-nuqqas ta' mħabba u jgħidilna daqshekk iħobbok Alla, kieku jħobbok Alla. Is-super five rebħek lilek daqskemm tisma' qudies. U jibda jittantana u jisawwatna bl-affarijiet li huma eżies għalina. Kieku Alla jaf x'inhu jagħmel, kieku se jħalli dawn iż-żwiġijiet f'tant batijiet, f'tant sofferenzi, Alla jaf x'inhu jagħmel. Aħna ma nafux x'aħna nagħmlu. U dan huwa l-bniedem bibliku. Il-bniedem bibliku li meta jara dawn l-affarijiet qegħdin jiġru, anke dawn it-traċedji, min jaf Alla xi jrid jgħidilna. Speċjalment lilna l-Maltin, min jaf kemm irid jiftħilna għajnejna. Meta aħna niftħu t-television u naraw x'ġara fi New Zealand, naraw x'ġara ġewwa l-Awstralja, naraw x'qed jiġri ġewwa l-Libja, ġewwa s-Somalja, ġewwa l-Yemen, ġewwa l-Irak. Meta nisimgħu b'dawn it-terremoti, b'dawn it-tsunami, u aħna imbirik Alla, aħna għaddejjin. Illum ħarġu bil-komma mqaċtax, ħarġet ix-xemx, u l-oħrajn qed jafġu f'dak it-tajn kollu tat-terremoti u tat-tsunami. Alla xi jrid jgħidlek jiena lil Malta żammejta u qed inżomma fuq il-wiċċ ta' jdejja, fuq il-palma ta' jdejja. Tgħiduli allura lil dawk, mhux qed iżommhom. Alla jinqeda persuni oħrajn biex jagħti lezzjoni lili, ara kemm hu qalbu tajba miegħi, ara kemm iħobbni lili. Bħal dik it-tfajla li kellha ħuwa l-għoża tagħha tgħid kemm kienet tħobbu, twilet handikappat minn xkunitu bil-wheelchair, wedet lil mami tagħha li ħadd jieħu ħsiebu hi. Imma meta kienet tmur il-quddies lil Ġesu kienet tgħidlu taf kemm inħobbu lil Jeremy, taf kemm inħobbu. Fejja qulna. Tajjar minn taħtu dik il-wheelchair, kemm nixtieq narah li jimxi. U tgħaddi ġimgħa jgħaddi xahar, jgħaddu snin, dan Jeremy jala 22 sena. U din qalet ma niżżewweġ biex nibqa' ndur bħija. Darba kienet qiegħda quddiem Ġesu sagramentat u qaltlu ma kemm int kattiv. Inti tajt lilna itolbu ta' ilgħu, ħabtu u niftħilkom. Meta sa tiftaħ lili? Meta sa tisma' t-talba tiegħi jien li nitolbok ġbubiti kollha biex tfejjaq li l-ħija? Meta? U l-istorja tgħidilna illi din it-tfajla semat tħewdin fid-dnija u jgħidilha jiena lil ħuk għalhekk tajtu lilek biex inti tieħu ħsiebu b'imħabba kbira u jħossu maħbub. Diskors li ma nifhmux. U naħseb intom li intom bħali saqajkom fl-art għax ħadd minna ma jtir. Ma nifhmuhx. Imma dan huwa l-bniedem bibliku
li qudiem dawn il-ġrajiet Alla jipprova jħawat il-moħħ tal-bniedem biex jurina kemm aħna limitati li m'għandniex għalfejn niżattu biex inkunu allat ċkejknin. U dawn ikunu iż-żwiġijiet li jżommu fuq saqajhom. Għattilkom illi l-lejla sa naqsam magħkom dan iż-żwieġ ta' Isaac u Rebekka. U żwieġ illi għandna żewġ persuni ta' karattru kompletament opposti għal xulxin. U kultant anke meta nisimgħu b'dawn il-ġrajiet ta' dikjarazzjoni ta' annullamenti ta' żwieġ u ta' separazzjonijiet. Ngħidu għax aħna ma naqblux flimkien, aħna ma konniex naqblu flimkien, aħna inkompatibbli, aħna minn dejjem ma konniex naqblu flimkien. Ommi kienet tgħid iftaħ għajnejk binti, ara x'ħatieħu, ara x'ha tagħmel, ara l-pass li se tagħmel. Kemm kienet tgħid li ommi, kemm fetħit li għajnejja. Aħna ma naqblux flimkien, Fader. Kunu għafu li l-ebda żwieġ ma huwa kompatibbli. L-ebda mara u raġel miż-żewġin ma jaqblu f'kollox flimkien. Impossibbli. Għaliex? Għax in-natura tal-bniedem hija differenti. Anke żewġ tewmin ma jkunux l-istess, li ħarġu mill-istess bajda. Alla l-imbirek hemm irid jagħmel il-miraklu. Illi min jara żwieġ nisrani tiegħi u ta' żewġi illi hu kamra tan-nar. U jiena ġbejna tawdex. Meta jarawna flimkien, ħanamlu l-25 sena flimkien, it-30 sena flimkien, u baqgħu flimkien il-mami u d-dadi. Kemm tfali li llum għandhom il-familja tagħhom u jgħidulek xrajna Fader, kemm sofriet il-mami, id-dadi kemm sofra minn il-sien il-mami, kemm kienet taqlalu, kemm kienet tajdu u tajru. U bqajna skantati u għadna skantati u mnifxfin kif baqgħu flimkien għax hemm valuri. Hemm valuri li huma tad-dinja, li d-dinja tgħidlek ħatibqa' miegħu mena veru fidejla int. Ħatibqa' magħha, hemm tant isbaħ minnha. Jew ħanoqogħdu għal tħajjir u l-istediniet li tagħmlilna d-dinja, jew nkunu bħal dawk li huma nies bibliċi illi jgħidu dan Alla tajuli, din Alla regalajeli fil-ħajja tiegħi. Iż-żwieġ ta' Isaac u Rebekka. Il-karattru ta' dan Isaac qabel xejn dawn huma l-ġenituri ta' Eżaw u ta' Ġakob. Isaac u Rebekka huma l-ġenituri ta' Eżaw u ta' Ġakob biex ninkwadraw daqsxejn il-koppja minni. Isaac kien l-uniku tifel ta' Abram u ta' Sara. Trabba meta l-ġenituri tiegħu kienu anzjani, tistgħu timmaġinaw kemm ġrew wara bil-bastun. X'enerġija kellhom biex iżommulu, tifel mimli enerġija u tifel mhux tifla tifel. Allura dan it-tifel trabba mħajjem, trabba għażien, trabba li jrid jieħdu. Trabba li jekk jara s-sema taqa' jiċċaqlaq daqsxejn ħalli ma tiġix fuqu. Trabba f'sitwazzjoni li mhux kapaċi jerfa' responsabilità. Rebekka trabba tifel uniku, tistgħu timmaġinaw. Rebekka kienet ġej minn familja numeruża ħafna. Kienet il-kbira li tieħu ħsieb ħuta, anzi kienet tgħin ħafna lill-missiera Leban illi kienet tmur u toħodlu l-merħliet ħalli jixorbu il-bot, ħalli jixorbu mill-bir, terġa' ġibhomlu d-dar, kienet tindokra d-dar, tifla ta' ħafna responsabilità, tifla ta' ħafna inizjattiva u tifla li dejjem tara x'ħadd ivvinta biex tara lil ħuta kwieti. Dan naqraw fl-Iskrittura. Kif ġie kombinat iż-żwieġ? Meta Abram għala il-95 sena, ħaniftehmu, 95,
mietet Sara, mietet Saraj, il-mara tiegħu. Dan l-anzjan, Abraham, l-ibnu li kellu 37, l-ibnu qallu, imma ibni, inti meta sa tinġabar? Għax kultant ir-raġel il-mara tiġbru, meta sa tinġabar? M'għandix għaġla, ma jqosni xejn hawn. Kien isib kollu sħun, kull ma jrid ifaqqa subajħu jiġi. M'għandix għaġla. Ħallik minn m'għandix għaġla, ħansiblek waħda, jiġifieri aqqasu mażila l-mara tiegħu, għażlu ilu, waqqas missieru mażila, isimgħu. Ħansiblek waħda u titiżżewwiġha. Għajat wieħed mill-qaddejja tiegħu, Elizar, l-iktar wieħed ta' fiduċja. Għallu ħanafdalek missjoni importanti. Għandi l-dan il-bajtra, irrid insiblu waħda li s-suq u daqsxejn. Waħda sabiħa, pero ta' sinsla. Allora ħatafdaħ li din responsabilta għall-umur aram, il-post fejn immanka il-qraba tagħna ta' Abram, u ara ssiblu x'waħda sabiħa u ta' fibra. Ma rridx joqgħod jiddiskuti miegħu u sejjer. Eliazar beda jitlob lill-Alla. Araw il-bniedem bibliku beda jitlob lill-Alla. Qallu mulej din it-tifla trid tipprovdi ilu inti. Għax jiena ma nafx kif se naqbad nażil ilu. Kapaċi nġibilu jgħidli kemm ġibtieli ħoxna. Forsi jrieda bjonda, jew forsi jrieda ma nafx kif, bla nuċċali. Mulej ipprovdili inti din il-mara li se tkun il-mara tat-tifel tas-Sinjur tiegħi. Kienu ħobbu ħafna lil Abraham Eliazar. U ried li Alla l-imbirek jisma' t-talba tiegħu. U l-vjaġġ kollu sakemm wasal Aram baqa' jitolbu mulej. Ara x'ħan nagħmlu mulej. Dik ix-xebba, dik il-mara li meta nasal f'Aram twaqqafni u tgħidli trid tixrob u ttini nixrob. U barra li tagħti lili nixrob tgħidli trid nisqilek il-bejjem ħa 10 ġimla mimlijin bġid kbir miegħu biex jagħtihom naturalment bran. Dik tkun il-mara li għażiltlu inti lil Iżak, ħalli ma nkunx jien li għażilta. U wasal Aram, wasal ir-raħal ta' Aram, il-bir. Kien hemm ħafna nisa qegħdin jagħtu jixorbu lil bejjem tagħhom. U tersaq tfajla u ratu lil dan l-istranġier li mhux is-soltu ikun fost dawk li jiġi bl-ġimla ħalli jagħtihom jixorbu lill-ġimla tiegħu. Qaltlu barrani, Alla iva, trid tixrob. Ġejja l-istorja, ħanara x'ħatgħidli. Qaltlu mena issa inti jixrob. U l-bejjem tiegħek nieħu ħsiebhom jien. Issa faqqajtu subajja mela. Mena ġiet l-istorja. Tajjeli, imbagħad Alla għax ma jiqafx hawn l-istorja. Alla inti miż-żewġa? Qaltlu le. Ejja. Kull waħda qed iġiba żewġ ġifieri, imma s-Super 5 5 numri hemm. Waħda wara l-oħra. Biex naqta fil-qasir, Alla talli jgħintni ħantik ftit mid-deb li ġibt miegħi u ta' żewġ blazzuletti sbieħ u ċurket li soltu kienu jwaħluh f'widnejhom. Tant ferħet li qatt ma raddeb din ġejja minn familja kbira li marret tiġri għand omma u missiera Betwel u Laban u qaltilhom wieħed barrani tani dan id-deb. Għajdu jiġi jekol magħna. Mela hekk in-nies. Ejja qaltu, il-mami u d-dadi, ejja, għallulek nieklu. Imbagħad qalilhom l-istorja kollha ta' kif ġie mibgħut f'Aram u kif Alla l-imbierek taħt dawn is-sinjali
jaqbes Laban għallu jiena lill-Alla qatt ma għatlu lem. Jekk dak li qed tajtu huwa kollu minnu, saqsi lill-binti Rebekka ara tridx tiġi miegħek. Għax Abraham qallu qis li ma ġġibx tifla minn Kanan għax dak kollha pagani u qis li t-tifla li se ġġib tkun trid tiġi hawnhekk. Trid tiġi magħna. Jekk kibirikni ommi u missieri Betwel u Laban, allura niġi. Berkuha, il-missier ta' waħda mill-qaddejja tiegħu lil Debora u marru flimkien għand Abraham. U Abraham tax kien feraħ biha, għamel festa kbira, kif rom ġejjin anka Isaac feraħ u qal żilli waħda mhux ħażin. Oġbitu jiġifieri mad-daqqatajn. U f'temp ta' ftit ġimgħat dawn it-tnejn iż-żewġu, Isaac u Rebekka. U wara żwieġ mbagħad jibdew ħirġin l-affarijiet. U Rebekka ndunat illi bela tkanna kbira. Imma Alla provdija toqgħod miegħu. Enitu ħafna lil Isaac biex jinbidel ftit, aħna ma ninbidlux kompletament, imma xi ftit ninbidlu. Is-suq u daqsxejn tagħtih biċċa responsabbiltà u dan iż-żwieġ żamm fuq saqajh. Alla l-imbierek berikom anka b'dawn iż-żewġ tfal, Eżaw u Ġakob, u kif tafu Ġakob huwa il-missier tal-poplu Ludi. Ġakob li mbagħad kellu 12 il-tifel li huma 12 il-tribù ta' Iżrael u naturalment Iżrael hija mibnija fuq il-pedament ta' Ġakob. Żwieġ illi kieku kellu wieħed joqgħod jirraġuna fuqu jgħid jien ħanejx ħajti kollha ma' dan il-bniedem, ma' din il-bniedma. Għax sakemm tkun namrat u sakemm tkun arus, miegħek kemm isiru għediet u kemm jgħidu, kemm jibgħu jgħidu, għax taf kemm naf insajjar jien, ħelu taf tagħmel jgħidu, ħelu. Inti saraħ moħħok. Ma saraħ moħħok. Meta żewġ l-ewwel darba qaltlu issa li ġejna mill-ħanimunu kollha x'issa nibdew insajru aħna, xi tħobb ħi. U dak Alla jenna ma niekol il-kusksu, għamil li ftit kusksu. Għadek għallu mela li u xi mara xogħol, ċemplet il-mami, mami, il-kusksu kif tagħmlu? Tgħidilha bil-kusksu, bil-ġbejniet u bil-ful. U ġbejniet. Għaltilha kemm nagħmel? Għaltilha skont kemm tħobbu. Il-mara l-fidila ħasbet kemm tħobbu lir-raġel. Omma kienet qed kemm tħobb il-ġbejniet. Allura għax tħobbu ħafna lir-raġel kienu għadhom friski, għadhom jiżżewġu, xtrat tużżana ġbejniet. Għax tħobbu ħafna lir-raġel. Xtrat il-kusksu, xtrat borza kbira fowl. Il-borma l-kbira li kienet ħażanżana l-ewwel darba id-dubbata mar-rigali, tefat il-kusksu kollu ġewwa, tefat il-ful kollu ġewwa, tefat. Sal-ofsinar il-kusksu far. U r-raġel ġilura mix-xogħol, ġuħ tal-lupa, x'sajjart sorpriża. U jmur jara din il-borma mimlija kusksu. Dan u jikluha ġimgħa u nofs. Dimma żejjintix, imma l-borma ma kienx daqshekk, kienet daqshekk. Imma li għattilkom huwa veru.
Allora ma tinkwitax. Ara ma tinkwitax. U ikkalman. Dam jgħid bija fuq 10 snin wara żwieġ. Illi biex iwaqqaħħa ċajt, illi biex jiredikola l-mara tiegħu kien jagħmlilha illum kusksu sas-sajjalli. Di mhijiex imħabba, di mhijiex delikatezza. Għax hekk inti taf li l-mara tiegħek qed tieħu għaliha, tkomplix tnikkita, tkomplix tawwar fil-ġerħa li hija għandha, tibqax tweġġaħħa. U dawn huma is-sitwazzjonijiet fejn aħna ta' miż-żewġin insara iridu nħarsu lejhom. Illi jekk jiena ma tistax tkellimni għax nieħu għalija. Allura jiena għax għandi ngħid li rrid jien u li jiġini fħalqi lill-mara tiegħi. Għax għandna tant nidraw il-xulxin, illi nirfsu l-kallu ta' xulxin u nippretendu li ma ngħidux għajma. U relazzjoni tal-ħajja miż-żewġa mhijiex l-ewwel 5 snin, l-ewwel 10 snin. Il-karattru tagħna irridu ngħinu lil xulxin biex intejbuh. Għax il-ħajja tagħna ħad tkun dejjem flimkien. U allura hu fl-interess tiegħi li nipprova bil-mħabba kollha. Imma kemm se ndum ngħidlu, kemm se kilt il-sieni kilt. Waħlu dak il-kwadru. Waħlu dak il-kwadru, għax ħajkolli nġib il-xaħat. U l-ewwel darba li prova jwaħlu ħasu bajħ. U ġabu Zenguli. Għaltlu għamel biċċa xogħol suret in-nies darba, kilt il-sieni biex tagħmlu. Ara, biex nikkuntentak ġarali. Alla l-imbirek laqqana fl-imkien, biex fl-imkien namlu mixja. Ħaġa sabiħa li anka aħna nieħdu ħsieb ta' xulxin. Għandna bżonn illi meta naraw li r-raġel u għajjien, li l-mara jgħajjena, aħna rridu nieħdu ħsieb xulxin. Iqaf minn dak ix-xogħol, imxi nitilqu l-barra. Fejn? Nitilqu l-barra. Ara ma ċempilx it-tfal. Ħalli nitilqu jiena u int. ħan nitkellmu ftit ta' nies. Hawn żwiġijiet imberkin mis-sema, darba fil-ġimgħa ma jibqgħux id-dar, jitilqu flimkien. Għas li tfal ma jgħidulhom għax meta jinqalalhom it-tfal, meta l-mami u id-dadi ħarġu jagħmlu capriċ kejken. Ħarġu ftit flimkien. Għax mami kont se nġiblek it-tifla, għax mami ma nafx ġaralu Toni. Ħallihom bi kwietom. U ħafna drabi, speċjalment l-ommijiet, jagħtu ħafna konfidenzi lil-uliedhom. U ma jieħdux ħsieb ir-relazzjoni ma' żwieġhom. Hawn ċertu irġiel ta' min jagħmlilhom raġġiera. Għax verament jissapportu, jikdmu l-sinhom, kultant taqbiżilhom waħda kbira, imma mbagħad jerġgħu jikkalmaw bħalma kien Iżak. Jikkalmaw ħalli tagħmel. Jien nitlaq lil għall-barra u men inħalliha taffeċ kemm trid. Alla l-imbirek sejjejna, però aħna rridu nagħmlu l-almu tagħna u ngħinu lilna nfusna. U ż-żmien li qed itina qed itijulna biex niltaqgħu magħha permezz ta' xulxin, permezz tal-maħfra ta' xulxin, permezz ta' delikatezzi li għandu jkollna lejn xulxin. U Alla jberikna. Għax induna li qegħdin nagħmlu l-almu tagħna. Mhux fejn laqat u fejn ħabat, imma qed nagħmlu l-almu tagħna biex dan iż-żwieġ inżommuh fuq saqajna. Iż-żgħażagħ tagħna għandhom bżonn li jaraw fiż-żwieġ tagħna il-preżenza ta' Alla. U dawn huma l-mirakli li aħna għandna nxandru ta' nsara li aħna qegħdin flimkien mhux għax naqblu f'kollox, mhux għax ma niġġildux, ma għax hemm Alla bejnietna. U Alla sejjejna meta d-djufija tagħna ta' bnedmin li aħna tkun insopportabbli. Għalhekk għandna nersqu lejn is-sagramenti biex inħossuha din il-preżenza ta' Alla. Għalhekk għandna nitolbu meta nkunu fil-kamra ma' xulxin,
anka ħanistrieħu, ħanieklu, nitolbu biex Alla jkun rilevanti, importanti fil-ħajja ta' bejnietna. Dan nawguraħ lilkom biex Alla jkompli jżommkom maqudin flimkien fis-sagrament ta' żwieġ. Ikun infaħħal Ġesu Kristu. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Salvana mulej u ħarisna bin-nar u bil-lejl biex nisru ma' Kristu u nistrieħu fis-sliem. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Marru fil-paċi ta' Kristu.